Il-President ta' Malta George Vella kellu udjenza privata mal-Papa Franġisku fil-Vatikan. Matul il-laqgħa l-President Vella d-dusija tiegħu l-Papa rreferaw għal relazzjonijiet b'saħħithom bejn Malta u s-Santa Sede. Iffokaw ukoll fuq l-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna, is-sitwazzjoni fl-Lvant Nofsani u l-ħtieġa ta' paċi ġusta u d-dialogu. Il-President kellem dwar is-sehem ta' Malta biex tmexxi l quddiem in-narattiva tal-paċi bħala membru elett tal-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti. Il-vokazzjoni ta' Malta bħala pajjiż newtrali kostituzzjonalment għal il-President tibqa' dik li toħloq spazji ta' dialogu mhux biss fir-reġjun tal-Mediterran imma anke f'partijiet oħra tad-dinja. Il-President ta' Malta u l-Papa Franġisku tkellmu wkoll dwar l-isfidi bħal huma l-migrazzjoni irregolari, l-użu tal-armamenti f'kunflitti u gwerer kif ukoll it-tibdil fil-klima. Tkellem ħafna fuq il-vista tiegħu ta' sentejn ilu illi kif għatlien ukoll anki il-Maltin baqgħu jgħozzu ħafna. Palma tistenna mbagħad wieħed jitkellem fuq il-problemi li għaddejjin bħalissa madwar id-dinja. L-inkwiet tiegħu bħala kap tal-Knisja u fl-istess anke kap tal-Istat, l-inkwiet tiegħu rigward dak li għaddej. Fit-tmiem l-udjenza privata, il-President fisem il-poplu ppreżenta lill-Papa Franġisku 6 computers b'donazzjoni għall klinika Madre di Misericordia li toffri kura tas-saħħa bla ħlas għal dawk li jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' faqar, emarġinazzjoni u diffikultà. Id-delegazzjoni Maltija mmexxija mill-President Vella żaret ukoll il-klinika Madre di Misericordia li fetħet fl-2015 fuq l-inizjattiva tal-Papa Franġisku.